Il-Ministeru għall-Politika Soċjali u Drittijiet tat-Tfal kompla jsaħħaħ il-ftehimiet soċjali ma' għaddew tal-Knisja bil-għan li jagħti servizzi individwali u fit-tul lil persuni li jkunu temmew b'suċċess xi programm ta' riabilitazzjoni. Dan hekk kif ġie firma ftehim ieħor mal-Caritas Malta li se jalloka finanzjament ta' 975,000 euro fuq 3 snin biex kun assigurat servizz minn dar Charles Miceli. F'dan il-ftehim jiżdiedu mal-200,000 euro jew 22% aktar fuq dak preċedenti. Dan tħabbar minn Ministru responsabbli Michael Falzon li qal il-Gvern jadotta politika li tgħin il kulħadd anke jekk ma jirrepreżentawx lill-maġġoranza tas-soċjetà. Okkażjoni bħal tal-lum hija xi ħajja ta' kemm soċjetà Maltija soċjetà li temmen li tagħti t-tieni ċans, tielet ċans u li dejjem taħdem biex tinkludi l-kulħadd fiha. Iż-żmien ta' riabilitazzjoni f'dar Charles Miceli hu fażi ferm importanti magħruf aħjar bħala aftercare hekk kif dawk involuti li jkunu qed jirtornaw fis-soċjetà jippruvaw jintegraw mill-ġdid u bil-mod il-mod ikunu esposti għal ħajja komunitarja. Hawnhekk toħroġ l-importanza ta' reżiljenza li dawn il-persuni jkunu rabbewtu l-programm li għamlu għax jippreparaw meta jiġu biex jiffaċċjaw sfidi soċjali, finanzjarji u dak marbutin mal-vizzju li jkunu għadhom kemm ħarġu minnu. Dwar dan tkellmet persuna li għaddiet mill-programm u grazzi għall-Caritas irnexxielha terġa' ssib lilha nifisha u tqum fuq sajja. Kelli triq ta' esperjenza fil-passat mhux sabiħa xejn, kelli vizzju ta' droga, ħabbat il-bib ta' Caritas, fetħu l-bib mill-ewwel lawni b'imħabba kbira. U dan appagrat lejhom daw in-nies għax jaraw staff b'imħabba, għandhom servizz eċċellenti, sili snin clean. Però id-darbu xorta bajt infittixa, nażel paniġi għal-gruppi hawnhekk, u sibt li l-nifsi. Sirt naf minnu ċali fil-verità, għax qabel ma kontx naf minnu. Bid-droga tinsa kollox, u tinsa l-ek nifsek, tinsa l-familja, tinsa kollox fil-verità. L-iktar nies li jħobbuk ittihom is-sieq. U ta' kollu tal-lem tien nirrispetta n-nies, nirrispetta li l-nifsi u ma nagħmel, u l-problemi naffaċċjahom, bħalma jagħmel kulħadd. Id-direttur tal-Caritas St. Nigaz qal li f'dar Charles Miceli hemm sens qawwi ta' kullana ta' familja anke fl-aktar momenti diffiċli. U faħħar ukoll l-impenn tal-Gvern biex jiżgura li tibqa' tingħata għajnuna individwali, sapport fit-tul u servizz ta' professjonisti 24 siegħa kuljum.